Min fuq il-bank tal-laboratorji fl-Emcast għal parti mit-tim li b'mod volontarju qiegħed fuq quddiem fil-ġlieda kontra l-imxija f'Malta, l-istudenti li qed jaspiraw li jkunu infermiera xamru l-kmiem u bdew ilaqmu lin-nies f'wieħed mill-akbar ċentri ta' vaċċinazzjoni f'pajjiżna, dak fil-Kulleġġ Malti għall-Arti, Xjenza u Teknoloġija. Jolie Gallia, studenta fit-tieni sena tal-kors tal-infermiera, esprimiet is-sodisfazzjon li din l-esperjenza qed ħallilha. Aħna ġejna majta mit-teacher sabiex niġu l-Emcast ħalli ngħinu billi nagħtu l-vaccines, hemm sabiex inkomplu naġġu l-proċess kontra il-pandemija tal-COVID-19. U hija vera esperjenza sabiħa u hija xi ħaġa li qatt ma tintensa naħseb. Kif konna propju f'dan iċ-ċentru tal-vaċċinazzjoni segwejna lil Jolie tlaqqam raġel li ma' One News qasam l-esperjenza tiegħu kif ħaq it-tilqima. Jew rada kif ħadd il-vaċċin, kif tħossok u x'inhu Tajjeb ma xejn berikalla, qasla bla ma ħissejt, xejn nothing. Ja pera li joħodha kulħadd jien ma xejn. Tkellemna wkoll ma' Marcia Gaffa, lettura anzjan tal-kors tal-infermiera fl-Emcast, fejn spjegat kif dak li kienet tallem fil-klassi issa qed taraħ isir fil-prattika mill-istudenti tagħha. Hija opportunità unika għalina x'is-soltu dejjem inkunu fil-klassi nagħmluhom il-prattika u nagħmluhom teorija, allura hija opportunità unika li qegħdin hawn actually doing it in practice, mhux bħalma qegħdin just nispjegawlhom. Spjegat li l-kors ta' infermiera fl-Emcast huwa programm b'kollaborazzjoni ma' dak tal-Università ta' Northumbria u jipprovdi lill-istudenti kwalifiki neċessarji li huma meħtieġa biex jirreġistraw bħala infermiera f'Malta u fl-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea.